Pierre Portelli li qed jimmira li jkun segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jew inkella jkollu kariga għolja fit-tim tal-Kap Nazzjonalista qed ikun ikkritikat internament. Dan għax ħafna mill-affarijiet li qed jgħid li jrid iwettaq suppost diġà milhom 10 snin ilu, bid-differenza li llum qed jitlob salarju li jqarreb id-90,000 euro. Pierre Portelli ħadem bħala parti mit-tim tal-kampanja ta' u saħansitra ħejjilu ħafna mill-programm ta' ħidma. Programm ta' ħidma li anki qed jgħid li se jaħdem fuqu. Iżda dawk li fl-istamperija waqtilhom żokorthom ma tantx huma impressjonati b'dan il-programm ta' ħidma ta' Pierre Portelli. Internament esponenti nazzjonalisti qed jgħidu li l-Partit Nazzjonalista ma missux qiegħed fis-sitwazzjoni tal-lum li kieku Pierre Portelli implementa dak li wieħed meta fl-2008 inħatar President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista. Dakinhar kien fdat b'xogħol b'rabta ma' Media Link u qabel kien elett għamel diversi wedi. Fost oħrajn Pierre Portelli kien tkellem dwar ir-riforma fil-medja tal-Partit Nazzjonalista, inkluż fl-aħbarijiet. Fl-artiklu The PN's Next Project should be on a local level, Portelli semma numru ta' punti li llum qed jirrepeti l-kamp ta' Delija. Il-kritiċi ta' Delija qed jgħidu li Portelli telaq dak il-proġett nofs triq għax kien qed jara li l-Partit Nazzjonalista se tagħder li se jkollu triq diffiċli biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali u għalhekk irreżenja biex marfu l-PBS jagħmel il-programm TVAM. Bekk imkejjen fil-Partit Nazzjonalista mal-Gazzetta Kulħadd qed jiddeskrivu lil Pierre Portelli bħala bniedem egoist li dejjem rax jaqbel lilu u llum biex jidħol lura jagħmel dak li suppost tagħmel snin ilu qed jitlob qrib il-100,000 euro. Skont imkejjen fil-Partit Nazzjonalista dawn qed jaqsamhom bejn ir-rwol politiku u dak marbut mar-riforma tal-medja li qed jarahom bħala żewġ proġetti separati. Pierre Portelli qed jiddefendi ruħu billi jgħid li meta kellu bżonnu il-partit dejjem sabu bħal meta kienet jikteb regolarment fuq dik is-suppost whistleblower Russa. Bekk inqabad li meta kienet jipprova jilagħba tal-ġurnalist indipendenti diġà kellu l-Partit Nazzjonalista f'moħħu sa qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Flimkien ma' Daphne Caruana Galizja, Portelli kien wieħed minn dawk li taw l-iktar spazju lir Russa li spiċċat telqet mill-pajjiż biex ma tixitx f'kawżi kontra tagħha.